Bħalissa, jekk tippruvaw tkejlu, x'taraw fin-nies? Fiduċja. Serħan il-moħħ. Serenità li hemm gvern li jaf x'qiegħed jagħmel. Huma 10 il-vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna f'temp ta' ġimgħa bit-total ta' fatalitajiet jiżdiedu għal 57, tnejn minnhom fl-aħħar 24 siegħa. Dan wara illi l-erba' raġel ta' 91 sena tilef ħajtu kawża tal-COVID-19 u daħal l-isptar Mater Dei fis-16 ta' Ottubru fejn baqa' jingħata il-kura. Dan fil-waqt li tilfet ħajjita mara ta' 89 sena li daħlet l-isptar Mater Dei 5 ijiem ilu fejn kienet ir-riżultat pożittiv għal coronavirus dakinhar stess hija baqgħet tingħata l-kura fl-isptar Mater Dei fejn mietet it-tlieta filgħaxija. Għal darb'oħra fiż-żewġ każi il-Ministeru għas-Saħħa ħass il-bżonn li jgħid li l-vittmi kienu jbatu minn mart kroniku ieħor. Fl-aħħar 8 ijiem pajjiżna ra żieda ta' 889 każ ġdid ta' COVID-19 u fl-aħħar 24 siegħa irreġistrajna 75 każ bil-attivi jammontaw għal 1926. Dan fil-waqt li minn Marzu sissa it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus fil-Gżejjer Maltin tela għal 5977 bejn it-tlieta u l-erba' fiequ 74 persuna bit-total ta' mfejqa jiżdied għal 3949. Skont kif tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa mill-107 każi mħabbra tul il-jum ta' tlieta 11 kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentament, 4 każi minn fuq il-post tax-xogħol, 8 każi kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 6 każi minn attivitajiet soċjali u każ ieħor importat. Dan ifisser illi 77 mill-każi mħabbra it-tlieta ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min setgħu ġew infettati. Kien għalhekk illi issa ġie deċiż illi jkompli jsaħħaħ it-testing u sar magħruf illi ser jinfetħu żewġ swabbing centers oħra. Intant l-Unjen tal-Għalliema stqarret li tinsab imħassba ferm dwar is-sitwazzjonijiet fejn gruppi ta' tfal, żgħażagħ u adulti illi ma jgħixux fl-istess djar ser ikunu qegħdin jiltaqgħu u jipparteċipaw f'festini relatati ma' Halloween illi ser ikun qed jiġi ċelebrat fit-tmiem din il-ġimgħa. L-MUT sostniet li l-pandemija hemm bżonn li titrażżan u spjegat li dan ma jistax isir mingħajr l-isforzi u r-responsabilità tas-soċjetà kollha f'kull ħin u appellat ukoll lill-awtoritajiet tas-saħħa sabiex jagħtu direzzjonijiet ċari dwar dan. Madankollu skont ma qal il-Prim Ministru Robert Abela nhar il-Ħadd f'Għawdex dan it-tip ta' diskors magħmul min irid jiftaħ għajnejn il-poplu huwa xejn għajr rid illi m'għandniex bżonnu. Issa qalu għaddejjin minn maltem kbir. Araw ħbib tiegħi, jekk xi darba jinfda 9 xhur, għadx ridt bil-maltemp. Għadċat l-ottimizmu tagħkom bil-qrid fuq il-maltemp. Francesco Catania, għal Net News.